inti kont x'imkien fil-25 ta' frar fej wieħed uħor fis-satejt sar kont f'pompa tal-petrol. Tiftakar kont qed tiffilmja lill-boss tiegħek. Għax intkom għandkom l-istess sponsor tagħna li jiġi l-Enemet. Xi kultant inqasmu l-affarijiet it-taqadowna, u kellek itqassam dak iż-żmien il-prinjolati. Għajdinna ġara, malajt. Xieġralek? Mela dan aħna mmorru fil-pompi tal-fuel, inqasmu affarijiet hekk l-istess bħal ta' sterina. Aħna jaf nagħmilhom dawn. Għax il-kindness lejha biżi. Insomma, u l-idea kien il-karnival, u l-idea li kull min l-ewwel tużana li jidħlu biex jagħtu l-fuel. Għax issa kollox ġej lura flashback. Intom prinjolata b'xejn. U dawn very specific ġifieri l-sponsor tik tużana, il-pompa tal-petrol hemm ċertu ħin x'in titmur kemm tittoqgħod. Impoġġi l-kaxxa tal-prinjolati fuq il-pompa, inqassam tnejn, induru ma nsibhomx. Min taħsbu dik l-ewwel il-biċċa xogħol? Min? Issa naf li intom. Ara daqsxejn xi film jekk tagħmel kollu, film lejlik tagħmel kollox, ara daqra. Kienu se jaqgħu l-aħħar. Dawn it-tużana minn nies li se jidħlu se jitilqu kuntenti aktar milli daħlu. Laqna. ħadu l-kaxxi ta' serquna ta' kien hawn il-kaxxi hawn rajtuh. L-aħwa di serja ta' bis-serja ta' ma ħadtux biex tiċċajtaw. Se tollini Marilyn. Tifti prinjolati. Madonna, nispera li di xi ċajta, serqulna l-prinjolati. Qatt ma ġratilna il-ħaġa. Ħanċempel il-Marilyn. Sa x'ħana? Tlaq aħna jien nitlaq m'għandix inqassam aktar. U l-ħaq qassam tal-inqas tnejn. Nejn il-ħaq qassam imma. Ma ħajġib la sens x'qasf għal feature wieħed mhux biżejjed. Ma dawk kienu ħdejk u sparixxew ma' Mark. U Mendi mhux ħdej kienet. Le, Marko qed niffilmja, ma jħalħares lura. Kun qed nitkellmu waħda mara. Mela, xemper ħana tajna me. Lej, ġifi minn dak li jaħdmu hemm ġifi. Minn drax ta' Madonna 10 baħ. x'kaxxi kien hemm? Qassamna tnejn. U daw li jaħdmu hemm maraw il-ħadd ġifieri ġej. Ijwa, li ma rajt xejn. Ma rajt il-ħadd joħodhom Mark. Xejn ħadd. Marilyn. Aħna provajna ngħidulhom biex jiftħulna s-security cameras imma qalulna Adrian biss jista' jiftaħhom dawk. Adrian minnu? Adrian li darba filmjaj. Naħseb daku. U int fej kont, Mark, biex naħseb. Le, dak kienet jagħti l-prinjolata. Ma mhux tal-pompa stess, u ħadu għamlu. U l-ħaddiema. Ma jridux jiftħu l-security cameras. Anyway, l-ħares. ċaw. Jinnajdlek tal-pompa ħadu għamlu. Ibat li kif teqpan xed ninkwieta. Sorry. Inizjalment niskużaw jena, ma. Ma xaħat jisraq tużana prinjolati.